nien ġabru in sara blagmar ferħu ħeġġa amoru imoru sabetlehem emmi ben Allah farna rahim wilek nien ixteħtu fl-ard bil-qima nien ixteħtu fl-ard bil-qima nien ixteħtu fl-ard bil-qima nadura. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu ħatkun ma'kom il-kol. Ejjew nidħlu għal din iċ-ċelebrazzjoni grazzi għal xi ħaġa li taqadna fl-imkien. Aw min ġie mill-bogħod, aw min ġie mill-qrib, aw min ġie jistaqsi, aw min ġie jitlob grazzja u aw min ġie jirringrazzja. Imma hemm xi ħaġa li lilna taqadna. Il-magħmudija. Fik sibt l-għaxqa tiegħi. Illum qegħdin niċċelebraw il-magħmudija tal-Mulej fix-xmara Ġordan minn Ġwanni l-Battista. Nagħtu bidu għal din il-quddisa, nistieden lilkom li qed isseguna mid-dar permezz tat-televiżjoni jew permezz tar-radju jew tal-mezzi soċjali biex niġbru moħħna u qalbna u nitolbu maħfra min-nuqqasijiet tagħna. Nistqar l-Alla li jista' kollox lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb bil-kliem bl-emil billi ħallejt dmirijieti ħtija tiegħi bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġini, l-anġlu u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-Mulej Alla tagħna. Eħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna iwassalna l-ħajja ta' dejjem flimkien. Glorja l-Alla fl-għoli tas-smewiet. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Inroddulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla u Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf t'Alla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ilqa' talb tagħna. Int li qiegħed fuq l-lemin tal-Missier ħenna għalina. Għaliex inti waħdek qaddis, int waħdek Mulej, int waħdek l-għoli Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu u Alla ta' dejjem int li tista' kollox, meta Kristu tgħammet fix-xmara Ġordan, l-Ispirtu Santu niżel fuqu u int bleħen setani għarraftna li hu ibnek l-Aziz, għamel li l-uliet adottivi tiegħek li ħadu tweli ġdid mill-ilma u l-Ispirtu jibqgħu jgħixu sal-aħħar kif joġob lilek bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Farġu l-poplu tiegħi, jgħid Alla tagħkom. Kellmu lill-qalb Ġerusalem u għajdula il-intemm il-jasar tagħha. Tħallset ħżunitha
ħadet minant il-mulej dartejn għal dnubiet kollha. Leħen jgħajjat, ħejju triq għal mulej fid-deżert, wittu għal Alla tagħna modija fix-xari, jintradam kull wiet u jitniżlu l-muntanji u l-għoljiet, kull art imħabta titwitta, kull art imħarbta issir maqat u tfittx il-glorja tal-mulej. U l-bnedmin jaraw għal-koll f'daqqa għax fom il-mulej tkellem. Itla fuq il-muntanja għolja, int illi ġġib il-bxara tajba lil-Sion, olli leħnek bil-qawwa kollha, int illi tagħti l-aħbar it-tajba lil Ġerusalem. Għajat, la tibżax, għajt illi bliet ta' Ġuda, għawnu Alla ta'kom, għawnu Sidi l-mulej illi ġej bil-qawwa u jaħkem bil-qawwa ta' drijaw, għawnu beħlasu miegħu u r-rebħa tiegħu qudiemu. Bħal raj illi jira l-merħla tiegħu, bidrijaw jiġmaħħa u l-ħrief fiħdanu jerfaħħom u n-naċ reddaw bil-mod imexxihom. Il-kelma tal-mulej. Birek ruħ tiegħi il-mulej. Mulej Alla tiegħi, inti kbir bil-bosta, bis-sebħu l-ġmiel inti mlibbes, bid-dawl bħal b'mantell inti mkebbeb, inti frixt ismewiet bħal tinda. Birek ruħ tiegħi. Waqqaft fuq l-ilma l-amajjar għolja tiegħek, inti tagħmel isħab mirkeb tiegħek, fuq ġwiena ħirrieħ tiġġerra, l-rieħ tagħmilhom ħabbara tiegħek u l-ilsna tan-nar għaddejja tiegħek. Birek ruħ tiegħi il-mulej. Kemm huma kotrana l-emejjel tiegħek mulej, kollha bil-erf għamilthom, mimlija l-art bil-ħlejjaq tiegħek, dan il-baħar ta' kobor u wisa bla tarf, li fih jimraħ ħut bla qatt, bejjem żgħar u bejjem kbar. Birek ruħ tiegħi. Minnek jistennew il-ħlejjaq kollha, illi tagħtihom ikilhom faqtu, inti tagħtihom u huma jiġbru, tiftaħ idejk u jiġbaw bil-ġid. Birek ruħ tiegħi. Jekk taħbi wiċċek huma jinfixlu, jekk teħdilhom nifishom imutu u lejn it-trab jerġgħu imorru. Malli tibgħat in-nifs tiegħek jinħolqu u inti iġġedded il-wiċċ tal-art. Birek ruħ tiegħi. It-tieni qari mill-Littra ta' San Pawlu Apostlu lil Titu. Ibni, deret il-grazzja ta' Alla għas-salvazzjoni lil bnedmin kollha. I trawwimna inwarbu il-ħażen u l-ġibdiet tad-dinja biex ngħixu bir-rażna u l-ġustizzja u t-tieba f'dan iż-żmien u nistennew it-tama ħinja u d-dera tal-glorja tal-Kbir Alla u Salvatur tagħna Ġesu Kristu. U talilu nnifsu għalina biex jifdina minn kull ħażen u jnaddafna u jagħmel minna poplu magħżul għalih, poplu mħeġġeġ għall-emil it-tajjeb. Iżda meta feġġet it-tiba ta' Alla, Salvatur tagħna, u l-imħabba tiegħu għall-bnedmin, u salvana bil-ħasil ta' twelid ġdid u it-ġdid tal-Ispiritu Santu
mhux minħabba l-opri tajba li stajna għamilna aħna, iżda minħabba il-ħliena tiegħu. Dan l-Ispirtu hu xerdu bil-kotra fuqna b'Ġesu Kristu is-Salvatur tagħna biex bis-saħħa tal-grazzja tiegħu nitqazzu u nsiru werrieta tal-ħajja ta' dejjem skont it-tama li għandna, il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajr lill-Alla. Jekk joġobkom inqumu bil-wieqfa l-Evanġelju. Alleluja, alleluja, alleluja. Ġej wieħed aqwa minni jgħid Ġwanni u jammitkom bl-Ispirtu Santu u bin-nar. Alleluja, il-mulej ma'kom, qari mill-Vanġelu skont San Luqa. F'dak iż-żmien, il-poplu kien qiegħed jistenna ħerqan u kulħadd kien jistaqsi lilu nnifsu dwar Ġwanni jekk kienx hu il-Messija. Għalhekk Ġwanni qabad u qal lil kulħadd: jien ngħidha nammitkom bl-ilma, imma ġej wieħed aqwa minni ma jistħoqlix inħollu l-qfieli tal-qorq tiegħu. U jammitkom bl-Ispirtu u bin-nar. Ġara li wara li tammet il-poplu kollu, Ġesu tammet ukoll u waqt li kien qiegħed jitlob ismewit infetħu u niżel l-Ispirtu Santu li der fuqu fis-sura ta' ħamiema u mis-sema ġie leħen jgħid: inti ibni l-Għażiż, fik sibt l-għaxqa tiegħi. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. X'inhi l-iktar ħaġa li qed tistenna fil-ħajja? X'hemm fil-qalb tiegħek u fil-moħħ tiegħek li turi li int qed tfittex biex tagħti sens il-ħajja tiegħek? Il-Vanġelu tal-lum tal-Magħmudija tal-Mulej jibda b'sentenza: il-poplu kollu kien qed jistenna ħerqan. Kienet stennija li kienet fil-fond tal-qalb tan-nies. Donnu kienu qed jistennew il xi ħadd. Kienu qed jistennew ġrajja illi ħajjithom bija kienet se tieħu direzzjoni differenti, sens għal ħajja. U allura il-Vanġelu ta' San Luqa jgħid il-poplu kien qed jistenna ħerqan, u anki aħna mindu trabi ċkejknin, u mbagħad nibdew nikbru, imbagħad il-maturità, imbagħad l-anzjanità, imma l-bniedem x'ifittex? Fil-fond ta' qalbu ifittex li jsib min iħobbu. Fil-fond ta' qalbu il-bniedem ikun jixtieq li jkun hemm xi ħadd li jifhmu u jieħu pjaċir meta jkun hemm xi ħadd li lilu jilqgħu hekk jaċċettah kif inhu. U għalhekk il-bniedem jistenna ħerqan illi jsib is-sens tal-ħajja tiegħu. U għalhekk id-domanda mill-Vanġelu tal-lum: x'qed tistenna minnek innifsek? X'qed tistenna għalik? U ejja nagħmlu pass il quddiem. X'qed tistenna minn Alla? Il-Vanġelu tal-lum huwa sabiħ. Ġesu jinżel fl-ilma, l-ilma tal-Ġordan. In-nies kienet hemmhekk bil-kju għax taqgħu li jkun hemm din il-konverżjoni, u dak li ma kellu l-ebda dnub qasam l-ilma, attenti, biex jerfa' minn dak l-ilma id-dnub tal-umanità. U ma kellu l-ebda dnub, imma niżel tgħaddas fid-dnub fl-ilma biex jerfa' fuq spallejh id-dnub tiegħi u tiegħek.
Jekk hawn xi ħadd minna li qiegħed fl-iskjavitu tal-ħażin, tas-supervja, tal-egoiżmu, tad-dnub, ma jaqtax qalbu. Ġesu hawnhekk huwa l-figura ta' Mosè il-ġdid. Mosè li għadda l-poplu li kien skjaf l-Eġittu u għadda l-Arti Mweda. U Ġesu fakru lil dal-poplu li jrid jaqsam mill-mewt għal-ħajja. X'ħat għażel? Mid-dnub, mid-disgrazzja għal-grazzja. X'ser tagħżel? X'qed tistenna? Mill-ħajja tal-grazzja għal-ħajja illi titlob il-preżenza talla. L-għażla fidejk. Imma dik Ġesu għamilha għalina u allura dak li twilet issa qed jiġi konfermat mis-sema. Dak li niżel qed jiġi konfermat minn 3 affarijiet. Isimgħu. 3. Wara li tammet il-poplu kollu anke di sabiħa, Ġesu tammetu wkoll. Ġwanna qed jgħid dan ara. Dal-ħaruf Talla li se jneħħi d-nubiet tad-dinja. Wara li tamdu n-nies niżelu wkoll. U waqt li kien qed jitlob, Ġesu jitlob. X'inhi magħmudija mingħajr fidi? X'inhu qudiesa mingħajr fidi? X'inhi ħajja suret in-nies mingħajr Alla? Hemm 3 affarijiet waqt li kien qed jitlob. Żommuhom f'moħħkom. Is-sema nfetaħ, der l-Ispirtu Santu taħt sura ta' ħamiema u nstema' leħen. 3. Okay? Ħammorru bil-mod. Xi fisser infetaħ is-sema? Xi fisser? Ir-rabbini, jiġifieri l-orrief jew l-għalliema tal-poplu l-magħżul, tal-poplu ludi, jemnu li Alla fis-sema. Isa d-dinja għandha għatu is-sema. U hemmhekk jammar Alla. Ir-rabbini kienu jgħidulu kemm intom poplu raskom jibsa, infedeltà, flok iħabbu u iqarqu, flok jirrispettaw l-Alla jitbedu minnu, flok jgħidulu grazzi tal-li qed jagħmel, jidħlu fl-egoizmu u s-supervja. U allura r-rabbini kienu jgħidu tant qed jitbiet Alla minna, li tela 7 smewiet, fis-7 sema, jiġifieri dbiet mid-dnub tal-bniedem, dbiet mill-ħażen tal-bniedem u kienu jemnu li bejn lejjer u ieħor hemm 500 mejl. Araw id-distanza. Alla li dbiet. Hekk kienu jaħsbu minħabba l-ħażen tal-bniedem. Imma il-profeti kienu jgħidu mhux li kien li jiċċartu smewiet u jinżel il-ġust. U hekk ġara. Iċċartu smewiet u niżel. Fil-ġuf ta' Verġini li kienet is-sellum ta' Ġakob il-ġdid li jaqgħad l-art mas-sema biex is-sema niżel fl-art u dak li niżel fl-art bil-magħmudija se joħodna l-ġenna. Werrieta tas-sema kemm hi sabiħa. U mbagħad deret il-ħamiema l-Ispirtu. Ġwanni jammitkom bl-ilma imma jien nammitkom bl-Ispirtu u bin-nar. Ara qasrija. X'intieħu l-ilma jidħol ġo fija u tieħu l-ħajja interjuri sakemm kien hemm Ġwann il-Battista l-ilma kien bis-simbolu minn barra, purifikazzjoni għax l-ilma jnaddaf, għax l-ilma jgħat. Issa li ġie Ġesu il-magħmudija tiegħu bl-Ispirtu Santu. Għaliex? Għax fih nistgħu ngħidu Abba missier, aħna wlied u l-Alla u missierna, għandna missier li jħobbna u ġi biex jgħidilna taqtax qalbek, jien dejjem miegħek, ħaninżel mis-sema minkejja l-infedeltà tiegħek, minkejja d-dnub tiegħek, inżilt saħansitra fl-ilma tal-Ġordan biex nerfa' l-ħażen tiegħek, inġorr il-mewt tiegħek u d-dnub nibdlu fi grazzja u l-mewt nibdilha f'ħajja. Dan hu Ġesu għalina. L-aħħar ħaġa. Is-sema ċarrat u niżel biex inti tiftaħ qalbek għax hemmhekk jammar Ġesu fil-qalb ta' kull wieħed waħda minna. L-Ispirtu Santu bin-nar
dik ukoll hija l-figura ta' Pentekoste, dak in-nar li ta' il-qawwa l-apostli biex jitkellmu l-Ispirtu inna. U l-aħħar ħaġa, inti jibni l-Aziz, instema' leħen. Is-sema, il-missier qed jikkonferma da li twilet għalik ibni l-Aziz feħsib tlaxqa. U din kull meta nagħmlu tarbija, is-sema jinfetaħu jirrepetija. Issa llum jgħiduli imma fader aħna llum ma nagħmluhomx ta' imbagħad jikbru u jiddeċiedu huma. Stenna. Li jiddeċidu huma jagħmlu sewwa fil-konfermazzjoni, jalla l-griżma tal-isqu fil-konfermazzjoni jew meta nirċievu sagramenti oħra ikun hemm dil-maturità tal-għażla. Imma kemm nagħmlu deċiżjonijiet ta' tfal u trabi ma niddeċidux għalihom x'mediċina u kura jieħdu, ma niddeċidux għalihom x'tip ta' edukazzjoni u formazzjoni, ma niddeċidux għalihom elf ħaġa. Allura ħanċaħduhom milli minn duċkejknin impoġġu fihom it-Trinità qaddisa, dik il-Magħmudija. Dan ibni l-Aziz fih poġġejt l-għaxqa tiegħi fik u fija, diġà hemm dak li hu ta' Alla xbija tiegħu. U allura poġġa fina ż-żerrija tal-ħajja, iż-żerrija li tmur lil il-mewt biex aħna ngħixu fih u liet ta' dan Alla li jħobbna għax li mħabba ma tmutx, dan Alla li huwa mħabba li huwa fina jgħinna biex ngħixu fuq din l-art u għal dejjem qed taraw. Qed inħejju soċjetà mhux biss bħala nazzjon li ma jkollix nies Maltin jgħixu fija u jiġu f'minoranza kif jgħidu għall-Italja u pajjiżi oħra. Imma laqqas qed napprezzaw li aħna nsara. Min jemmen kemm ħaffef lejn il-Knisja biex l-iktar mumenti prezzjużi sa mill-bidu impoġġi f'dik it-tarbija f'dik il-persuna it-Trinità qaddisa, l-imħabba ta' Alla. Ejjew nkomplu l-Ewkaristija ħbib tiegħi u napprezzaw min aħna x'aħna għal domanda waħda. In-nies x'qed jistennew? Hemm barra x'qed jistennew? Iż-żgħażagħ tagħna x'qed jistennew? Qalbna biex se timtela. Illum għandna rigal fi Kristu, fil-Magħmudija. U int x'qed tistenna biex tgħix u tapprezza min int u tgħaddih dan ir-rigal biex xhieda u l-imħabba tiegħek għax mhux billi tagħammet jew titgħammet dak is-sagrament iridu nieħdu ħsiebu. Mhux biss nhar ta' Ħadd fl-Ewkaristija, mhux biss biqrara tajba, imma kuljum marrat tas-salib. Nisimgħuh jgħidilna, inti binti, inti jibni, fi ksibt l-għaxqa tiegħi. Illum il-festa tal-Magħmudija ħaniċħdu lix-xitan fil-kredu u għal 3 darbiet ngħidu Iva nemmen. Ħanwieġbu flimkien. L-ewwel domanda Iva niċħad. Tiċħduh lix-xitan. Issa Iva nemmen. Temnu intom falla l-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art? Temnu f'Ġesu Kristu ibnu l-waħdini u sidna li twilet minn Marija Verġni, bata, mietu difnuh, qam minn bejn l-imwiet qiegħed fin-naħa tal-lemin ta' Alla. Temnu fl-Ispirtu Santu, il-Knisja mqazza u Kattolika, ix-xirka tal-qaddisin, il-maħfra ta' dnubiet, il-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' dejjem. Iva nemmen. Din il-fidi tagħna li rċevejna fil-Magħmudija, il-fidi li aħna ferħanin, gburin li nistqarru. Issa bil-qawwa tal-Ispirtu Santu li hemm fina ir-resqu t-talb tagħna. Għall-Papa Franġisku, l-isqof tagħna Anton li qed ikompli l-vista pastorali issa fil-parroċċa ta' San Pietru u San Pawl ġewwa in-Nadur, nitolbu għalih illum mod partikolari l-isqof Anton, nitolbu għas-saċerdoti l-aktar il-predikaturi tal-kelma li se titwassal fil-knejjes tagħna, id-djakni, s-seminaristi u l-katekisti
biex flimkien mal-familji inxandru l-aħbar ta' ferħ, nitolbu is-smana. Hawnhekk fis-santwarju llejla titkompla l-mixja ta' dawk li qed iħejju ruhom għas-sagrament ta' żwieġ. Ħafna jgħidulek tagħammet u ma tagħmmitx mhux xorta. Tiżżewweġ fil-knisja u tiżżewweġ imkien ieħor mhux xorta, le mhux xorta. U għalhekk illejla nagħmlu talba speċjali għal dawk il-koppji li se jinġabru hawnhekk għax ħajinaqdu f'sagrament, fis-sagrament ta' żwieġ imqaddes. Nitolbu is-smana, nitolbu għal paċi fid-dinja, il-paċi fil-qlub, il-paċi fil-familji. Nitolbu is-smana, niftakru fil-benefatturi ta' das-santwarju, il-benefatturi mejtin. Għaluli biex nitlob ukoll għal Mary Buzuttil, Franz Buttigieg mill-Belt Victoria, hekk nitolbu għal dawk li għaddew għal ħajja oħra mill-parroċċja tax-Xewkija, Gianni Camilleri, tolbu għal eżistana mejtin, għal dawk li m'għandhomx jitlob għalihom, dawk li ġew illum jitolbu xi grazzja f'da s-santwarju, jitolbu l-iktar għal dawk li talbu u ma qalowx. Min jixtieq wilt, min jixtieq fejqan, min jixtieq konverżjoni u għandu ma wasalx il-ħin. Hekk jew nitolbu bl-interċessjoni tal-Madonna ta' Pino dal-post u bil-qalb ngħidula Qaddisa Marija Ommalna. Klopalina nidinbi. Imbira kint mulej Alla tal-ħolqien kollu, fi tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek, frott tal-art xogħol il-bniedem minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Alleluja, alleluja, twilet il-Messija. Alleluja, alleluja, twilet il-Messija. Ismewiet jixdu l-kobor bil-ħnina, tal-mulej li sar bħalna l-bnedmin. Alleluja, alleluja, twilet il-Messija. Klimna jxandar jisseb tal-latana, Lubna jroddu bil-fer ima uħaj, bil-wif ankantaw. Alleluja, alleluja, twilet il-Messija. Il-mulej ħares lejna u ħasrilna, Lajb tal-ħtija li sibna fid-dnub, flimkien. Alleluja, alleluja, twilet il-Messija. It-tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla Missier illi jista' kollox. Il-qamulej dawn id-doni li qed nofrulek, tal-lurejtna l-ibnek l-Aziz, għamel din l-offerta timbidel fis-sagrifiċċju tal-istess ibnek li oġbu jħenna għalina u jneħħilna dnubietna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom, nerfo qlubna l-fuq u niżżuħaj l-mulej Alla tagħna. Sewa u xieraq mulej tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna, dejjem u kullimkien nroddulek ħajr. Int fissir b'sinjali tal-aġeb il-misteru tal-ħasil fi xmara Ġordan. Semmajt leħnek mis-sema biex il-bnedmin jemnu li l-verb tiegħek sar bniedem u għammar fostna. U bl-Ispirtu Santu li niżel taħt sura ta' ħamiema, kulħadd jaraf li jent ikkonsagrajt bżejt ta' ferħ lil Kristu il-qaddej tiegħek li fiħsibt il-għaxqa tiegħek. Għalhekk ninaqdu mal-anġlu l-qaddisin u bil-qalb
u bil-ferħ flimkien intennulek qaddis. Is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-oli tas-smewien. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-oli tas-smewien. Qaddis tas-sew int mulej, intlajn ta' kull qdusija. Qaddes għalek nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek isiru għalina l-ġisem id-dem ta' Sidna Ġesu Kristu meta kien ser jingħataw mir-raj ħibati ħal-ħobs radd il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata likom. Ekku koll wara li klaħal kalċi, reġa' radd il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu il-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi inħabru, inxandru bil-fer. Nistennewk għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, irroddulek ħajr, intoġbok tilqana un qudiemek biex naqduk. Miċċa kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna ġisem wieħed lilna, nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Mulej jiftakar fil-Knisja tiegħek li hija mxerda mad-dinja kollha, wettaqa' fl-imħabba mal-Papa Franġisk, l-Isqof tagħna Anton, il-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek, ħenna għalina il-koll nitolbuk, għati lilna u koll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, San Giuseppe, l-Apostli, San Ġorġ Preka, il-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk, insebħuk, Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien ma l-Ispirtu Santu, kull ġieħ kull glorja, għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ħbibti hawnhekk għandna l-Ġesu. Hekk xinqallu ibni, fih aħna wkoll uliet u kieku maħniex ma'mdin ma nistgħux ngħidu dit-talba għax għandna missier li jħobbna, aħna uliet, għax uliet werrieta tas-saltna, grazzi għal-Magħmudija, u għalhekk bil-qalb u b'impenn intennu missierna. Ikun li tritien fis-sema hekk fl-art, ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna l-nobija bħalma naħfru l-minuħati għal. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba l-ħnina tiegħek paċi fi żmienna, hekk inkunu ħilsa dejjem midnub imħarsa minn kull xorta ta' nkwiet, aħna nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu dak li l-Apostli qed tgħidu llejla lilna, inħallilkom isliem nagħtikom islim tiegħi. Tħarix lejn dnubiet iżda ħares li l-fidi tal-Knisja tiegħek ħadd jaslim waqda li trid fint li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi il-xulxin. Sa nibqgħu bil-wifqa sal-ħin ta' tqarbin u f'dal mument ngħidu
ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Dan hu l-ħaruf Talla. Dan hu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistoqlix ta' s-safti. Ejt kelma waħda, il-korp u l-sangu li Krist. Taqarbina ta' xewqa. O Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab f'dan is-sagrament tal-imħabba. O Ġesu, jiena nħobbok u għax inħobbok nagħli għax offendejtek. Nixtieq nirċevik ġewwa fija, ma nistax nirċevik fit-tqarbin, nirċevik spiritwalment b'din it-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, ejja għandi, irrid inħobbok issa, irrid inħobbok dejjem iżjed. La tippermetti qatt li jiena ninfiret minnek. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu, kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Grazzi Sinjur Alla u aħfir li Sinjur Alla. Lejl ta' skit, lejl tal-miliet, lejl ħanin tal-bambin, jinstamalana li ċej misvewit, lana tal-anġli li fih il-kelmin. Gloria lil Kristu f'kull ħin, gloria lil Kristu f'kull ħin. O Ġesu, ħelwa tarbija, ejja twieled ġewwa fija. Ġesu tfajjel frott li mħabba, twieled f'qalbi miegħi trabba. O Ġesu, ħelwa tarbija, ejja twieled ġewwa fija. Ġesu tfajjel frott li mħabba, twieled f'qalbi miegħi trabba. Reħelu tal-imħabba, il-qalb tiegħi bihek tixxabba. Ejja u Alla f'eddej tiegħi jisri f'qalbi jotmi jgħej. O Ġesu, ħelwa tarbija, ejja twieled ġewwa fija. Ġesu tfajjel frott li mħabba, twieled f'qalbi miegħi trabba. U li Talla sar bniedem u għammar fostna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Nitolbu tqarbinna mulej bid-doni li joġbok tatina
Fiċ-ċokuntana nitolbu l-ħnina tiegħek biex nisimgħu bil-qalb l-ibnek il-waħdini. Ħalli nistgħu nissejħu lidek u hekk inkunu tassew bi Kristu Sidna. Amen. L-entmim il-Quddisa, hekk issa ngħidu 3 Ave Marijiet kif talbet il-Madonna hawnhekk il-Karmela Grima għal min jixtieq joqgħod magħna. U nitolbu għal dawk in-nies anki intom li qed isseguna mid-dar li intom ħafna u tgħidulna x'int tkunu hemmhekk itolbu għalina. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Slima lik Marija, bil-grazzja minnija, il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u imbierek u l-frott tal-ġuftija Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja minnija, il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u imbierek u l-frott tal-ġuftija Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja minnija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuftija Ġesu. Nselmula, Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żon. Morru fil-paċi ta' Kristu. Oċkejkna beta Betlehem xinu dan id-dawl sabi li għamlek tiddi bħal binar u tlammi l-bot kenċi xinu dallana ħelu li donnu ta' smewi stama għad fl-akbar fl